Ġesu trabba f'Nażaret imma hemmhekk il-Vanġelu ta' dan il-ħadd ifakkarna ma setax jagħmel ħafna mirakli minħabba nuqqas ta' fidi tan-nies tar-raħal tiegħu. Insellmilkom u nistedinkom għal 189 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Minkejja li fil-Vanġelu li sejrin nisimgħu l-Evanġelista jgħidilna li n-nies tarġbu bil-kelma ta' Ġesu ippritkata fis-sinagoga ċkejkna ta' Nażaret, Ġesu hemmhekk ma setax jagħmel ħafna mirakli minħabba nuqqas ta' fidi tan-nies tar-raħal tiegħu. Xi dramma. Ġesu għad 30 sena jgħix fir-raħal ċkejken ta' Nażaret fil-Galilija, imma n-nies ma kienx kapaċi trawwem il-fidi fih u fil-persuna tiegħu bħala l-Messija ta' Alla il-Missier. L-umanità tiegħu fixlithom, dan ma nafuhx, dan l-erf kollu mnejn ġabu, u ma kienu jafu li wliedhom kienu kibru ma' Ġesu u talmu miegħu fis-sinagoga ta' Nażaret, l-iskola tas-sinagoga ta' Nażaret, u għalhekk jistaġbu bil-kelma tiegħu dan l-erf kollu mnejn ġabu. Niesu ma nafuhx, ommu, missieru, ħutu, fil-verità tal-kelma s-sempliċità tal-umanità ta' Ġesu iben daqsu lidhom fixlithom u żammithom milli jrawmu l-fidi fih minkejja l-mirakli tiegħu, minkejja l-kelma setana tiegħu. Hemmhekk ma setax jagħmel ħafna mirakli minħabba n-nuqqas ta' fidi tagħhom. U kemm il-darba aħna bħan-nies ta' Nażaret u xekk imbagħtu dan in-nuqqas ta' fidi fil-persuna ta' Ġesu. Nemmnu fih imma spiss naħsbu li huwa l-bogħod mill-problemi u d-diffikultajiet tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Anzi, mhux l-ewwel darba li naħsbu li l-mulej Ġesu huwa mhux biss bogħod imma li ma jismax it-talba tagħna, mod partikolari meta f'ħajjitna ngħaddu minn xi saram. Id-diffikultà li nemmnu l-kelma tal-Knisja, l-Arusa ta' Kristu, dik li l-mulej ħalla biex tmexxina f'ismu. Id-diffikultà tagħna li nemmnu fit-tħeġġiġ tal-Papa u tal-Isfijiet u tas-Saċerdoti tagħna. Id-diffikultà li ninfetħu għad-don tal-Ispirtu Santu fil-ħajja ta' kuljum tagħna. Ir-rutina tar-reliġjon kemm il-darba bħal-nies ta' Nażaret tonqosna l-fidi fil-qawwa, fil-preżenza tal-mulej Ġesu fl-istorja ta' ħajjitna. Mulej kattar fina l-fidi, f'kull ġrajja, f'kull ċirkustanza, fil-ferħ, fil-niket, fis-saħħa, fil-mart, għax inti wetna li magħna għal dejjem. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.